Il-ħadd filgħodu madwar 200 tifel u tifla kienu ħerqana li jieħdu sehem f'purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira għat-tfal organizzata mill-parroċċa ta' San George f'Ħal-Qormi. Uħud lebsin ta' personaġġi oħrajn refgħu set ta' sitt vari żgħar maħduma apposta lihom u tfal oħra rrappreżentaw lill-membri tal-kapitlu. Tkellimna ma' uħud mit-tfal fit-tmiem il-purċissjoni. Erfajt Luka? Iwa, il-Veronika. L-ewwel darba li erfajt il-purċissjoni. Kif ħassejtek li kont rebbiħa l-ewwel darba? Tajjeb u naqra painful hawnhekk imma tajba. 4 subien kienu r-reffija tar-Redentur. Din l-esperjenza sabiħa tkun jiena nkun eċitat biex tasal din il-ġurnata biex tinqata' mal-ħbieb, biex nerfgħu esperjenza sabiħa ħafna. Nuhu pjaċiru mal-bib tiegħi. Inti l-ewwel darba li erfajt u 4 darbiet. Din hija raba sena tiegħi nieħu sehem ġodin il-purċissjoni u nħoss li għandi nieħu sehem għax hija festa hija ħaġa li jiena tinteressani ħafna. Ta' 6 snin Jake Zara kien fost li żar mit-tfal li ħadu sehem fil-purċissjoni. Ta' soldat. Diversi tfal oħra kellhom kostum ta' personaġġi differenti mill-bibja. Jiena ħadd sehem ta' meta kelli 10 snin jew 9 ma kont qed nisti ftit. Għax hija jerfa' u ħadd isni minnu rid nieħu sehem. Iwa, il-5 ħobżiet. Kif ħassejtek? Tajba. Liema personaġġ kont? Giuseppe mibjuħ minn ħutu. Nieħu gost fil-ġimgħa l-kbira. Jaġobni l-istaġun tal-ġimgħa l-kbira. Il-purċissjoni ta' tfal daħlet fil-kalendarju tal-ġimgħa mqazza fil-parroċċa Ġorġjana li tqis inizjattiva bħala mod ieħor kif tiżra fil-ġenerazzjoni ta' għada imħabba lejn it-tradizzjonijiet reliġjużi tal-pajjiż.